tal-Rużarju tal-Glorja se jingħat mit-tfal tal-BCJS u wara li kantajna mal-familja ta' Eliza, jiena Ġana u jiena Gabriel. nistennukom ħalli tgħidu it-talba tar-Rużarju magħna. Fl-isem tal-Misteri tal-Bent tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Libel u lill-Ispiritu Santu. Kif kiber bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu twillet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, ħarrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwiet kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn mill-ħniena tiegħek. L-ewwel misterju tal-Glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Dak iż-żmien x'in Kristu kien imsallab fuq il-Golgota ġara raġel jismu Nikodemu u difnu f'qabar li ħadd ma kien imdifen qabel. U mbagħad ġew in-nisa Marija ta' Magdalan u żewġ Marijiet imma kienu differenti. U mbagħad wara sabu il-ġebla miftuħa tal-qabar. Ġew żewġ anġli u qalulhom li Kristu jirxoxta kif qalilkom wara 3 ijiem jerġa' jirxoxta. Waqt li nasbu fuq dan il-misteru, ejjissa nitolbu mat-tfal tal-Year 1.
Santisma, urrina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu tielet għalina, tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, ħarriżna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nasbu fuq it-tieni misterju tal-Glorja meta silna Ġesu Kristu tala fis-sema. Wara Kristu kien 40 ġurnata jidrilhom u jkellemhom. Huma kienu miġburin u darilhom u qalilhom li se jitla s-sema. Imma xorta baqa' magħna fl-Ewkaristija. Waqt li nasbu fuq dan il-misteru, nistednukom biex titolbu magħna ma' tfal tal-jertu. Maria, grazie a Maria, il fost in-nisa u l-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, il-qiegħed il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mit-tibbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li bem l-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urrina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu tielet għalina,
tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha iktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Jina għandi ommi li tħobni, li tħobni, li tħobni. Jina għandi ommi li tħobni, li hija Ġesu. Li tħobni, li tħobni, li tħobni għalna kollha. Li tħobni, li tħobni, li tħobni għalna kollha. Nikkonsidraw issa it-tielet misterju tal-Glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat lill-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. L-apostli kienu qegħdin f'kamra u ġie l-Ispiritu Santu u b'forma ta' insta tan-nar. Dak tfisser li tihom il-qawwa ħalli itihom il-qawwa ħalli huma ma jibżewx. Waqt li nasbu fuq dan il-misteru, ejjew issa ngħidu t-tielet posta mad-tfal tal-Year 3. Sirna li jinti fis-sewwieq, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħosna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna, bħalma naffru l-minun ħati għalina, jabda għandix fit-tiġri, iġġeżesna mid-deri amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa l-ufsija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa l-ufsija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija o Malla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija, grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesus. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Misteri, lill-Libren, lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa dejjem, jibqa' dejjem. Marija Santisma, urrina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu tielet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, ħarriżna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nistednukom biex naħsbu fuq ir-raba' misterju tal-Glorja meta silna Marija telet is-sema bir-ruħu bil-ġisem. F'dak iż-żmien Marija kienet mietet, imma għadet 3 ijiem fil-qabar. Hawnhekk huwa l-qabar u dan huwa Ġesu u dan huwa l-bieb u jilqaħħa fis-sema. Waqt li nasbu fuq dan il-misterju, nistednukom biex ngħidu r-raba' posta tal-Glorja ma' tfal tal-Ierfor. Inti f'isma wieħed għażiż ismek, tiġi sarnati, nur li trid kif is-samajja fl-art. Ħobżna tal-jum ħatina llum ħafrilna nubini bħala llum Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija, mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, ġapalina minn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija,
Urina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu tielet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, ħarrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha iktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Issa nasbu fuq il-ħamestu l-aħħar misteri tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet ikkurunata Reġina tas-sema u l-art. Dak iż-żmien Marija xin kienet imtella s-sema, Kristu wilqaħħa u ried li ommu wkoll tkun Reġina tas-sema, hawnhekk għandna l-kuruna u tjidru l-pjaki. Waqt li nasbu fuq dan il-misteru, nistednulkom issa biex tgħidu l-5 posta tar-Rużarju tal-Glorja ma' tfal tal-Year 5. Jitqaddes ismek, tiġi sadnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minnu ħati għalina, la daħanniex li tiġik, iżda mit-tenja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina l-mitibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Santu, kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urrina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu tielet għalina, tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, ħarrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha iktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Għall-aħħar parti ta' dan ir-Rużarju tal-Glorja se nħallukom mat-tfal tal-Year 6. Slima l-ismu tagħna u tal-ħniena, ħajja l-Erbgħa tagħna. Slima lilek ngħidu, għaliex aħna nturru f'nati u niterba. Lilek nitnedu, aħna li nibqu nofru f'dan il-witta t-tub. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan il-tuflament lil Ġesu frott imniegħek tal-ġufier u ħanina u bija u ħelwa u Verġni Marija. Nitolbu għal-fema tal-Papa. Nissirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun l-ftehim kif is-sema kif ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-għamati għalina, naddaħħalix fit-ġrid t-sfeħisna minn deni Amen. Slima lik Marija, grazzja mill-nija, il-mulejnijek, il-berka inti fost il-nisa, il-berek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tolħalina mid-dibbi, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja l-Misteri, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-Erwieq, għatihom u mulej il-Misteri ta' dejjem, dawk ta' dejjem jiddililhom, jisirħu l-isqof. Amen. Verġni pura qabel it-twelid, Malla itlob għalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġufier Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tolħalina mid-dibbi, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Verġni pura fit-twelid, Malla itlob għalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġufier Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tolħalina mid-dibbi, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Verġni pura wara twelid, Malla tolħalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġufier Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tolħalina mid-dibbi, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Misteri, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Misteri, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Misteri, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Missier Eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità mqazza Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-ħniena, Om tal-grazzja talla, Om it-tama, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok aqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta malla, Mera tal-Qdusija, Tron tal-Erb,
Itlaq għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlaq għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlaq għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlaq għalina. Amara ta' kull tieba. Itlaq għalina. Warda mistika. Itlaq għalina. Torri ta' David. Itlaq għalina. Torri ta' Lavorju. Itlaq għalina. Dar tad-deb. Itlaq għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlaq għalina. Bib tas-sema. Itlaq għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlaq għalina. Saħħa tal-morda. Itlaq għalina. Ken tal-mitinbin. Itlaq għalina. Faraġ tal-migranti. Itlaq għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlaq għalina. Għajnuna tal-insara. Itlaq għalina. Sultana tal-anġli. Itlaq għalina. Sultana tal-patriarki. Itlaq għalina. Sultana tal-profeti. Itlaq għalina. Sultana tal-apostli. Itlaq għalina. Sultana tal-martri. Itlaq għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlaq għalina. Sultana tal-verġni. Itlaq għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlaq għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlaq għalina. Sultana mtella s-sema. Itlaq għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlaq għalina. Sultana tal-familja. Itlaq għalina. Sultana tal-paċi. Itlaq għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Henna lilna, itlob għalina għaddisom malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla, li rrid li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Atina nitolbuk. Lilna li nistqarruha Alla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha. L-istess Kristu Siedna. Amen. Nagħlqu issa din it-talba tar-Rużarju tal-Glorja ma' Mamma Marija mat-tfal tal-Year 6. Tinħedġukom ħalli jisselmu l-Madonna iktar ta' spiss. Ejdula it-tajba favorita tagħha, ir-Rużarju.